Dawn kienu x-xeni li karatterizzaw it-tmiem taċ-ċelebrazzjonijiet tal-Valletta 2018 fit-Triq Sant'Anna fil-Florjana. Kjuwiet ta' nies jittamaw li jaqbdu tal-linja biex imorru lura lejn djarhom u ġlied bejn in-nies. In-nuqqas ta' xara banks fis-servizz ta' trasport pubbliku wassal biex oħrajn iddeċidew li jaqtaw qalbhom u jimxu għas-dar. Persuni li tkellmu ma' Net News saħħu li għalkemm il-viżitaturi kienu mħeġġa jużaw it-trasport pubbliku dawn ma kinux ippreparati għad-domanda. Bosta saħħu li bħalma jiġdu l-filmati wara satejn jistennew tal-linja in-nies infexxew jiġġieldu sabiex jaraw min tiela l-ewwel b'riskju li jweġġgħu ukoll it-tfal. Numru ta' persuni fuq il-midja soċjali saħħu li kemm it-tfal kif ukoll l-anzjani kienu f'periklu kbir li jweġġgħu kawża tar-rassa kbira li nġemet. Sorsi qrib il-pulizija qalulna li mal-10 persuni ġew mitkellma sakemm ġiet ikkalmata s-sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni jidher li ma kienx daqstant ħażina fis-servizz tal-ferries minn Taslima u l-Birgu li jidher li kien wieħed mexxej. Fuq il-midja soċjali saru kummenti wkoll dwar l-ispettaklu tal-bieraħ fejn ħafna qalu li dan ma kienx wieħed oriġinali. Dan hekk kif l-ispettaklu minn La Furja del Baus ilu snin jittella l-istess spettaklu bl-istess koreografija f'diversi pajjiżi.